Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa' xfar b'ilma umli ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li iżjed ikkumplikati u l-mumenti li iżjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw ukoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja t'Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġigħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà ma' ħutna li qed ibatu. Jiena nbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum it-tifkira ta' San Franġisk de Sales, Isqof u Duttur tal-Knisja. Huwa twieled fl-1567 f'Savoja, ġie ordinat saċerdot imbagħad sar Isqof ta' Ġinevra u baqa' magħruf għall-ħidma tiegħu l-appostolat tiegħu, speċjalment permezz tal-predikazzjoni u l-kitbiet tiegħu u għalhekk illi huwa duttur tal-Knisja. San Franġisk miet fl-1622 ġewwa Lyon fi Franza. Aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' dan il-qaddis nitolbu għall-Knisja ħalli jkollha saċerdoti bħal San Franġisk de Sales illi jkomplu il-ħidma tagħha ta' appostolat fost tant nies u jxandru l-bxarat tajba illum fi żminijietna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti rid l-Isqof San Franġisku de Sales isir kollox għal kulħadd għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Fejn nagħtihek għatina li nitalmu mill-eżempju tiegħu biex fis-servizz tagħna lil ħutna l-bnedmin dejjem nuru magħhom il-ħlowa ta' mħabbtek. Bibni Ġesu Kristu Sidna li jwallam jekk jgħixu jsaltan, flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, il-ministeru li kiseb Kristu u daqshekk aqwa minn dak tal-imoddi, daqskemm huwa aqwa il-patt li tiegħu huwa l-medjatur, għaliex hu patt mibni fuq wedjiet aqwa. Għax kieku dak l-ewwel patt kien perfett, ma kienx ikun hemm għalfejn jagħmel patt ieħor floku. Imma Alla għax sab xi ċanfar fihom qalilhom: Ara, wasal iż-żmien jgħid il-mulej li jiena nagħmel patt ġdid mad-dar ta' Iżrael u mad-dar ta' Ġuda. Dan ma jkunx bħal patt li jien għamilt ma' missirijiethom meta qbadthom minn idhom biex noħroġhom mill-art tal-Eġittu. La darba huma ma baqgħux iżommu mal-patt tiegħi, jien ukoll tlaqthom, jgħid il-mulej. Dan hu l-patt li jiena qed nagħmel mad-dar ta' Iżrael wara dawk il-jiem, jgħid il-mulej. Inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'moħħhom u f'qalbhom niktibhom. U jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Ma jgħallmux aktar wieħed lil sieħbu u wieħed lil ħuh billi jgħidlu għaraf lill-mulej, għax il-koll qed jarfuni miż-żernet sal-kbirnet fosthom. Jiena nħenna lihom fil-ħażen tagħhom u fid-dnubietom ma niftakarx iżjed. Meta tkellem minn patt ġdid, wera li dak ta' qabel kien qadim. Issa dak li jiqdimu jixjih ikun wasal biex jispiċċa. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr l-Alla. Sam responsorjali, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Flimkien, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ripi tassew il-mulej, ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jagħmar is-sebħ fartna. Flimkien, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Flimkien, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu. Flimkien, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu tela fuq l-għolja u sejjaħ lejh lil dawk li ried. U ma resqu lejh u għażel 12 li semmihom apostli biex jibqgħu miegħu u biex jibgħathom jippretkaw u jkollhom is-seta li jkeċċu xjaten. Għażel mela 12 Xmun li taħu ukoll l-isem ta' Pietru u Ġakbu ta' Zebedew u Ġwanni hu Ġakbu li tom ukoll l-isem ta' Bonerġes, jiġifieri u Literrat, u Indri u Filippu u Bartilmew u Mattew u Tomas u Ġakbu ta' Alfew u Taddew u Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota dak li tradih. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għażel 12. Hawnhekk fl-Evanġelju skont San Mark għandna l-għażla ta' 12 il-Apostlu. Ġesu
Jgħid l-Evanġelju tela fuq għolja, ġanna hemmhekk indikazzjoni li din hija xi ħaġa speċjali ħafna. L-għoljiet fl-Iskrittura ifakruna propju f'din il-preżenza ta' Alla jew il-missjoni li Alla se jagħti speċjali. U hawnhekk Ġesu tela fuq l-għolja jgħidlek sejjaħ lejh il dawk li ried minnhom għażel 12. Ħa naraw ftit f'dis-silta qasira x'hemm illi huwa tassew ta' ispirazzjoni u ta' għajnuna għal ħajja tagħna. L-ewwel nett l-Evanġelju jgħid sejjaħ lejh lil dawk li ried. Mela hija għażla tiegħu ta' Ġesu. Mhux sejjaħ lejh lil dawk li kellu bżonn, jew sejjaħ lejh lil dawk li kellmuh qabel għax riedu pożizzjoni, imma sejjaħ lejh lil dawk li ried. Huwa hu illi jagħżel. Huwa hu li jagħżel hawnhekk lill-Apostli u hawnhekk jagħtihom din il-missjoni importanti. Ma nixtieq li naraw ftit dawn it-tliet punti li jsemmi San Mark meta jsemmi din il-missjoni tal-Apostli jgħid biex jibqgħu miegħu, biex jibgħathom jippritkaw u jkollhom is-seta li jkeċċu xjaten. L-ewwel nett biex jibqgħu miegħu. U din hija l-enfasi li jagħmel dejjem Ġesu. Biex jibqgħu miegħu, jibqgħu fl-imħabba tiegħu. Hekk biss jistgħu jkunu apostli tiegħu. Mingħajr din l-għaqda miegħu dak li se jagħmlu ikun biss inizjattiva tagħhom, ħidma tagħhom, imma mhux marbutin miegħu. Nafu li Ġesu dejjem jafas fuq dan, niftakru meta kien qal jiena ddilja intom il-frejej, meta dikellem l-Apostli ara bliema rabta jibqgħu miegħu. U niftakru anki dik il-ġrajja sabiħa ta' meta mar għand Marta u Marija u faħħar lil Marija x'baqgħet hemmhekk miegħu tisimgħu. L-ewwel jibqgħu miegħu. Imbagħad jibgħathom jippritkaw. Il għaliex il-kelma li jridu jwasslu hija l-kelma tiegħu. L-Apostli meta intbagħtu jippritkaw biex ixandru l-aħbar it-tajba mhijiex sempliċement biex ixandru fehmietom x'jaħsbu, x'jidrilhom, x'jħossu. Imma hi biex iwasslu il-kelma ta' Alla. Ukoll ikollhom is-seta li jkeċċu xjaten. Aħna mal-ewwel din iġġi f'moħħna każijiet ta' eżorċiżmu. Xi ħadd possessat mix-xitan u jeżistu dal-każijiet, imma l-aktar li jaħdem ix-xitan mhux fejn taraħ u jbeżżek, imma fejn jaħdem minn taħt bl-ingann, billi qarraq bik. U dawn huma il-ikeċċu xjaten ifisser li l-kelma li waslu tgħin lill-bniedem biex joqgħod attent mill-ingann tax-xitan mill-qerq tiegħu. Għaliex kultant dak li jiġi ppreżentat lilna bħala sabiħ, bħala tajjeb, bħala isu mhux xejn, u hija mhux ħadd qed jagħmel, fil-fatt ikun ħażin. Dan huwa l-qerq tax-xitan li iktar jaħdem hekk milli fil-fatt meta ikun hemm każijiet partikolari
li jirkjedu eżorċiżmu, din hija l-ħidma tal-Apostli. Però żgur tolqotna kif Ġesu għal din il-ħidma il-min għażel. Da 12 li smajna bihom hawnhekk li ma kienux nies prominenti dak iż-żmien, ma kienux nies li kellhom il-poter, jew nies li kienu kapijiet reliġjużi dak iż-żmien, imma għażel nies ta' ħajja ordinarja, nies bid-difetti u n-nuqqasijiet tagħhom. Aħna nafu li Xmun l-ewwel wieħed li jissemma kien fil-fatt dak illi ċaħdu fil-mument tal-passjoni u l-aħħar wieħed li jissemma Ġuda l-Iskarjota hawnhekk jgħidlek dak li tradih. Għax għażel dawn? Mhux aħna nistgħu ngħidu għaliex għażel il-dawn, għax għażla tiegħu. Imma l-dawn għażel. Imma l-għażla tiegħu tfakkarna li anki llum meta naraw is-suċċessuri tal-Apostli u dawk kollha illi jaħdmu fil-Knisja li jagħtu s-sem tagħhom m'għandniex nippretendu li se jkunu nies perfetti, nies ideali, nies illi bla ebda nuqqas jew difett. Anzi, kif naraw fl-ewwel 12 apostlu li għażel. Din mhux biex nikkonslaw, imma biex lilna tfakkarna li aħna il-koll li nagħtu s-sem tagħna fil-Knisja, aħna il-koll midinbin bid-difetti u nuqqasijiet tagħna, imma Alla bil-qawwa tiegħu jibdilna, iġeddidna, jitrasformana biex nistgħu naqdu din il-missjoni tiegħu. Jekk naċċettaw bħalma ċċettaw 11 minn dawn it-12, insiru tassew apostli u inwasslu l-aħbar it-tajba lill-bnedmin l-oħra. Imma minna jiddependi kemm aħna nħallu l-mulej jitrasformana bħalma għamel ma' dawn it-12. Jew nitolbu illum għalina l-koll biex narfu din il-missjoni sabiħa tal-Knisja u nieħdu sem fiha bl-istess spirtu li ħadu sem fiha dawn it-12 bitweġiba għal din is-sejħa li jagħmel il-mulej illum ukoll. U issa it-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan b'fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġid għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna llum nirriflettu fuq dan l-Evanġelju skont San Mark fl-għażla ta' 12 nitolbuk mulej għas-suċċessuri tal-Apostli u kollha l-Knisja kollha. U nitolbuk biex tkompli issejjaħ nies li jwieġbu b'ġenerożità u b'impenn għas-sejħa tiegħek biex jaqduk illum fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu illum għal dawk kollha li qegħdin ibatu minħabba l-mart tagħhom kemm id-djar, fid-djar tagħhom kif ukoll fl-isptarijiet differenti anke barra minn Malta, u għal dawk li jagħtuhom il-kura u s-servizz li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex fuq l-eżempju ta' San Franġisk de Sales aħna jkollna dik il-ħeġġa biex inwasslu l-aħbarijiet tajba kemm bil-kelma kif ukoll bix-xhieda ta' ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem biex inti mulej tilqahom fih ħdanek ta' il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakru wkoll qegħdin fil-ġimgħa ta' talba l-għaqda bejn l-insara nitolbu biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu jkunu ħaġa waħda
kif talab Ġesu mid-dixxipli tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna isma' it-talb tagħna u żommna fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tiffiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna nitolbuk biex bis-saħħa tiegħu tkebbes qlubna b'dak in-nar tal-Ispirtu Santu li biħeġġiġ b'mod taraġeb il-qalb ħelwa ta' San Franġisk de Sales. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Franġisk de Sales int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, isseħħaħha fil-erf bit-tagħlim li xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġel Qaddisin kollha intendulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawit, mbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawit. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dosija, għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha,
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina lkoll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġis de Sales u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li ridna nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li bitqarbina li għamilna siru nixħu San Franġis de Sales fl-imħabba ħlewwa tiegħu biex nissieħbu miegħu fil-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum.
It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin lejh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Nofru dan ir-rożarju għal paċi fid-dinja, għal paċi f'dawk il-pajjiżi fejn il-konflitti, l-ġlied u l-gwerra għal dawk kollha li ma' vittmi wkoll hemmhekk f'dawn il-pajjiżi nitolbu għalihom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima orina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħadd jarina b'daħalniex fi tiġrib iżda rizna mid-denja amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna tobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rebeħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sir Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna ninti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum offrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħatjarina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qadisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna
U Ġesu offrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missienna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fossi nisa mbirek jifrotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen.
Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien misruf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnien tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent lil Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' Firodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dien Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħollalina fit-taqbida kun intla njunatana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlammu fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe li Malik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Li l-ekala f'dalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeota Pesani, Itlob għalina. San Francisco de Sal, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-allalina.
U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlub l jistaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Ruska s-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.